L-idea moderna li aħna għandna ta' produzzjoni ta' ktieb kif ukoll ta' dak li huwa l-awtur ta' dak il-ktieb hija kompletament differenti mill-idea ta' kif inkiteb ktieb li llum insibuh bħala parti mill-kanoni tal-Kotba Mqazza. L-ewwel nett il-Kotba Mqazza 72 ktieb li jiffurmaw din l-enċiklopedija ta' kotba ġew miktuba fuq medda ta' madwar 600 sena. L-ewwel li bdew jinkitbu huma ovvjament dawk tat-Testament il-Qadim u l-ewwel kotba li għandna inkitbu fi żmien l-eżilju tal-Babilonja madwar il-587 sena qabel Kristu. Kien iż-żmien tal-eżilju illi anqal fil-poplu Ludi jix-xewqa illi l-identità tiegħu ma jorbotiex aktar mal-belt ta' Ġerusalem illi kienet sfat meqruda u kien meħud ġewwa l-eżilju, imma l-identità tiegħu jorbotha ma' dawn il-Kotba Mqazza. U għaldaqstant beda jiġbor diversi kitbiet li kienu mifruxa u ġabarhom fl-ewwel kotba tal-kanoni tat-Testament il-Qadim. Eventwalment, meta il-poplu Ludi reġa' lura fil-belt ta' Ġerusalem wara illi jintemm l-eżilju bl-editt ta' Ċiru, għaldaqstant komplew jinġabru aktar kotba. Sakemm nistgħu nassumu illi sat-tieni seklu qabel Kristu kienu ġew miġbura il-kotba kollha tat-Testament il-Qadim. Mela fi ftit kliem għandna medda ta' madwar 300 sena. Imbagħad tat-Testament il-Ġdid nistgħu ngħidu illi dawn inkitbu fuq medda ta' 50 sena. L-ewwel li bdew jinkitbu huma littri ta' San Pawl biex eventwalment imbagħad lejn is-sena 70 San Mark jikteb l-ewwel Vanġelu, segwit minn Mattew u minn Luqa lejn is-sena 80 biex eventwalment imbagħad San Ġwan jikteb il-Vanġelu tiegħu lejn is-sena 90 u eventwalment lejn is-sena 95 jiġi miktub il-ktieb tal-Apokalissi. Mela għandna medda ta' żmien ġmiela sabiex ġew imsawra dawn il-kotba. Mhumiex tal-istess epoka u għaldaqstant dan ifisser li wieħed irid jistudja u japplika għalihom il-metodu storiku kritiku illi normalment jiġi applikat għal kull kitba qadima. Min-naħa l-oħra anke l-istess awtur. L-idea ta' awtur hija kompletament differenti. Normalment aħna għandna id-drittijiet tal-awtur imma dan ma joċċejn għall-awturi ta' dawn il-kotba. Nieħdu pereżempju l-profeta Iżajija għalkemm huwa ktieb illi kollu kemm huwa mqiegħed taħt l-isem ta' Iżajija, imma ċertament illum l-istudjużi bibliċi isostnu illi almenu hemm 3 awturi differenti. Anke fejn jidħol it-Testament il-Ġdid. Jekk nieħdu l-Vanġeli, ċertament l-Evanġelisti kellhom quddiem għajnejhom diversi rakkonti miktuba li imbagħad integrawhom fil-format finali tal-Vanġelu kif ġie redatt u kif ġie marbut mal-isem tal-Evanġelista partikolari.